din is-sena l-Kumitat l-Anja tal-Poplu xtaq li jagħti rikonoxximent lill-personalità li tat kontribut qawwi lill-kanzunetta Maltija. Kantant, kompożitur, xandar u preżentatur. Ippreżenta u ħasem f'diversi drabi fl-Anja tal-Poplu u rebaħ ukoll. Malti li jħobb lill-Malta u lill-Maltin. U dan jikkonfermaħ dak li se naraw issa. Enzo Guzman twilet taslima fid-disa ta' Awwissu tas-sena 1947. Ta' età żgħira Enzo beda jkanta fiċ-ċentru tal-Azzjoni Kattolika ġewwa Villa Skinas f'Taslima. Ta' 16-il sena, fuq stedina tal-attur komiku Johnny Navarro, Enzo kellu l-ewwel dera tiegħu fuq it-televiżjoni Maltija. Enzo ħasem f'bosta festivals kemm lokali u anke dawk internazzjonali. Ta' min jgħid li il-Malta Song Festival li wara sar il-Festival tal-Kanzunetta Maltija, Enzo rebħu 5 darbit. Ta' kemm il-darba l-vapur li kien fuq, kien sa jsib il-qiegħ. Enzo kien jammira ħafna lill-kantanta Carmen Schembri. Din l-ammirazzjoni għal Carmen dlong imbidlet f'imħabba. Enzo u Carmen iż-żewġu nhar is-6 ta' Diċembru tal-1970. 9 snin wara, Enzo, Carmen u iż-żewġ titfal żgħar tagħhom, Joanna u Greta, irħew lejn il-Kanada. Enzo Guzman huwa kantant, kompożitur, awtur, preżentatur tal-ogħla kalibru li qatt ma rajna personalità bħala hawn Malta. Kien impressjonani fis-snin 60 meta kien ikanta mal-Group The Boys. Aktar tard bejna kumpanija bil-kitarra waqt keber ix-shows li kien jagħmel diversi hotels, restaurants u nightclubs. Kont nammiraħ għax Enzo mhux biss huwa kantant brillanti, iżda wkoll preżentatur eċċellenti bil-mod kif kien imexxi x-shows tiegħu bil-Malti, bl-Ingliż, bit-Taljan, bil-pronunzja perfetta, b'xajt li kien jirrakkonta, il-konfidenza li dejjem kien juri fuq l-istage. Enzo huwa tassew in all-round complete entertainer. Bħala kompożitur u awtur Enzo kiteb bosta songs bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż, b'suġġetti l-temi tassew interessanti li jesprimu mhux biss imħabba imma juru wkoll drawwiet folkloristiċi fil-Gżejjer Maltin. Fost l-aħjaranijiet li kiteb Enzo nsibu fis-sewwa jew fit-newwa u nħossni gburi bik. Dawn juru l-kapaċità kbira tiegħu li jaqgħad melodija sabiħa ma' versi profondi mill-lija kulur li jmissulek qalbek. Fuq kollox Enzo huwa l-akbar u l-eżes ħabib li qatt kelli. Hija Aziz li mjaqsam til-ferħ, niket, suċċessi u diżappunti ta' ħajti kollha. Dejjem sibtu hemm lest biex jgħin jew jagħti parir sinċir u siewi. Jem nixtieq li nista' nerġa' ngħix dak is-żmien. Kunu bħal darba. Kemm nixtieq li nħabba tiegħek, nixtieq li nħabb nek sewwa miegħek. Ersaq lam. Għax ma tantx fadal żmien, għadni nistenna dik l-afsa ta' jdej, il-fjamma tal-imħabba tix għal-fajnejk, għadni nittama li għad is-sibħin, neżu lejl lejl il-din. Nittama, il-kanzunetta li bija Enzo fis-sena 2000 rebaħ il-Festival Internazzjonali tal-Kanzunetta Maltija, klim u mużika ta' Filip Vella. Ġurit għalfejn il-ħarsu l-qoddim, nersu viċin dik l-intimità, li mħabba nsibu l-verità, li l-anibsa minħajib nartu l-tasmin, eknita ma jim. Jinkel li xorti naħdem ħafna ma' Enzo tul il-karriera tijaw, kemm meta kien ikanta bħala artist fil-lukandi għax kemm il-darba jien ibbakkjajtu, kif ukoll meta kien jagħmel kanzunetti ġodda għax kien jiġi rrekordija kemm il-darba rrekordjajtu jien. Allura stajt nara qrib kemm kien bniedem dedikat, kemm ipprova jmexxi l-linji iktar il-qudiem biex itejjeb il-prodott tiegħu jsib affarijiet ġodda u jkun iktar oriġinali li għalija kienu tagħlim li baqa' jozzallum. Għax tkun taf xi ġifieri xi ħaġa tajba u dan baqa' jgħod għax il-ħafna mill-kanzunetti tiegħu għadhom popolari tal-lum. Jiġifieri għamel ħafna ġid il-kanzunetta Maltija.
Minnaħa tiegħi personali għandi apprezzament kbir lejn Enzo għax meta bdejt il-karriera kien għadni verament fil-bidu nikteb xi kanzunetta jew indoq. Sib appoġġ totali mingħand Enzo, jiġifieri rajtu bħala Anġlu dak iż-żmien għax inti meta tkun għadek fil-bidu tkun trid xi ħadd jgħidlek dik il-puxxatura u lili kienu li tagħni dik il-puxxatura ħadd li kanzunetti ġodda tiegħi fuq ir-radio biex jistgħu jdoqquhom li kieku ma kienx hu l-karriera tiegħi ma kienx tibda żgur. Enzo għandu għal-qalbu ħafna il-qasam tax-xandir, l-iktar ir-radju. Fis-sittinijiet Enzo beda jxandar b'mod regolari mal-kumpanija ta' Rediffusion. Għal snin twal Enzo ippreżenta programmi fuq stazzjonijiet ta' radju u televiżjoni kemm f'Malta kif ukoll fil-Kanada. Gianni Morandi u Lucio Dalla huma biss tnejn minn fost bosta kantanti ta' fama internazzjonali li Enzo kellu x-xorti li jiltaqa' magħhom waqt ħidmietu. Angela Aġuż hija personalità li ħadmet mill-qrib ħafna ma' Enzo fil-qasam tax-xandir. Lil Enzo Guzmini li nafu il-fuq minn 40 sena illa li x'konna naħdmu flimkien, ir-radju leħen il-biberija u solidarjetà. Jien kont għadni żgħira dak iż-żmien u mhux l-ewwel darba illi Enzo kien jagħtini xi lift għall-istazzjon. L-istazzjon kien stazzjonat ir-Rabat ta' Malta tas-Salib u hemmhekk kienet l-ewwel esperjenza tiegħi illi anki rkibt mutur għax Enzo naturalment dak iż-żmien kien jivvjaġġa bil-mutur. Enzo x'għandar. Fl-opinjoni tiegħi Enzo huwa professjonali għall-aħħar. Jien kont ix-xurtjata fil-fatt li għamilt snin twal naħdem flimkien ma' Enzo sew fuq ir-radju, fuq it-televiżjoni u nippreżentaw xi serata flimkien. Saħansitra anke konna preżentajna il-Festival Lania tal-Poplu. Dejjem attent biex juża Malti tajjeb. Kien jaffaxxinani anke bl-ispontanjetà fil-preżentazzjoni tiegħu. Imma fuq kollox l-aktar ħaġa li noss hija l-ħbiberija illi kelli u għatandi flimkien ma' Enzo u l-familja sabiħa tiegħu. Ħbiberija li nista' ngħid għadni noss anki sal-lum. Paulinu jgħidilhom biju qatt ma kien mar skola. Intefa' fil-fon jgħin lill-missieru qalbi l-ħmira u t-tieq. Għax ma jafx jifferma ikollu jmur għandi l-kappillan u jħarbix tu sali. Enzo Guzman, il-bniedem il-lili ħeġġiġni biex namel karriera ġdida, tista' tgħid. Karriera ġdida mużikali fuq arranġamenti orkestrali. Kien fl-1991 kanzunetta all-Europa. L-ewwel arranġament tiegħi kien f'dani biex namillu l-arranġament għall-orkestra dak iż-żmien tal-kanzunetta għax qed ninħobbok. Minn hemmhekk Enzo mhux qalli grazzi u telaq, baqa' jippersistili biex il-karriera inkompliha jiena. Li grazzi għalih illum il-ġurnata qiegħed direttur mużikali tal-Malta Concert Orchestra. Enzo mhux biss mużikalment jgħinek, fil-verità. Il-familja tiegħi u l-familja tiegħu tista' tgħid seru familja waħda. Inċemplu l-xulxin, alla volja huwa qiegħed il-Kanada, għajna f'komunikazzjoni li tista' tgħid ta' aħwa, li jien dik ma nista' ninsiha qatt. U minn eħ qalbi nerġa' ngħidlek, Enzo, grazzi ta' dak kollu li għamilt miegħi. Ħanaraw issa x'għandu xi jgħidilna Enzo dwar il-kanzunetta Maltija u dwar il-kantanti tagħna. Intom tkomplu segwu l-mużika Maltija, mhux tiegħi biss imma tal-kollegi kollha tagħna, mużika Maltija hija tagħna bħalek u bħali. U lil dawk kollha li ma rebħux lid-darba ngħidilkom, għamlu bħali, bqgħu irsistu qatgħu qalbhom qatt. Fit-13 ta' Diċembru tas-sena 2011 Enzo inata il-midalja għall-Qadid tar-Repubblika. Fuq xewqa ta' Enzo u l-familja tiegħu ser intemmu din it-tislima tagħna b'żewġ messaġġi osra li waslu lna mill-Kanada. Dak l-inċident gravi li sfortunatament kellu Enzo sena ilu ħallilu letteralment ġismu nfarrak u matul pal-omru. Però il-fighting spirit li Enzo kien dejjem magħruf għalih ma rnexxilux ifarrakulu.
Infatti skantani kif kuraġġ kbir jaffaċċja kuljum ġdid, ktama u perseveranza. U xorta għandu dik il-qawwa li jrid jibqa' jgħix. U minni vera inkredibbli meta nara hekk ta' kuljum. Spiss jgħiduli li Enzo huwa ikona tal-mużika Maltija. U naf li Enzo ħa jibqa' dejjem infakkar permezz tal-kanzunetti żbieħ li kiteb. Nixtieq nirringrazzja lil kull min kien involut għall-lotja ta' dal-premju tant mistħoq l-Enzo. U ta' dan nerġa' nirringrazzjakom il-ġdid. L-aħħar kelma ser inħalluha f'idejn Enzo Guzman. Insellem lil Maltin u għawċin kollha, mhux biss ta' Malta imma madwar id-dinja. Grazzi lill-organizzaturi tal-Anja tal-Poplu li ġobhom jonorawni b'dan il-premju. U nirringrazzja wkoll mill-qalb lil xi persuni oħrajn viċin tiegħi, s'intendem l-ewwel qabel kollox lil Carmen li dejjem kienet warajja, mhux biss meta kont qed nikteb kanzunetti imma kif il-bqija tal-karriera kemm fl-entertainment kemm ukoll il-bank. Grazzi ħafna wkoll il-persuni li onorawni li kienu għad ħobbi tiegħi, Thomas Joe Brown fil-Vella u diversi orajn possibbli qed niftakar kollha. Però grazzi speċjali lil Wilfred Buttigieg li dejjem kien miegħi għal kull kanzunetta li ħarbixt u ħoloqha għal kanzunetta. Grazzi ħafna wkoll lil Tony, Tony Mikallef tal-programmi sbieħ tiegħu u tal-opportunità biex illum kellimtkom. Grazzi, saħħa lil kulħadd, nawguraku.